Kif spjegajnilkom il-ġimgħa li għaddiet, ħanibdew proġett interessanti immens qiegħed fil-workshop ta' Adrian Vella għandna dan il-Harley WL ta' 1941 u ħanamlu proġett interessanti immens. Fil-fatt, il-mutur mhuwiex fi stat ħażin għal 77 sena li għandu, biss fil-verità Adrian fit u l-idea hija li ħanżarmawh kompletament u fil-fatt dak li għandu bżonn jitranġa, dak li għandu bżonn jinbidel u eventualment ħajkonna mutur spettakolari. Miegħi għandi ovvjament il-Adrian u forsi tispjegana naf li parlajt ħafna jindiġa. Il-proċess. Il-proċess, l-iskop illum huwa li naqlaw il-magna minn ġol frame. Allora ħanibdew bil-nżarmaw dawk l-affarijiet kollha li qegħdin madwar il-magna biex ikonna aċċess għaliha. U nkunu nistgħu noħorġuha u hekk ikonna parti integrali mill-mutur li tkun diġà żarmata minn posta. Jekk għandek sega tiegħi u jien fejn affarijiet li forsi qegħdin fin-nofs. Sega m'għandix, però sara moħħok li jdejk ħatħammiġhom illum. Tajjeb, ġejt libes għall-okkażjoni naħseb il-ġimgħa d-dieħla bil-boiler suit niġi mid-dera. Tajjeb. Mela, il-proċess biex jiżarma l-ewwel ħaġa li rridu nagħmlu huwa li naqtaw il-kurrent mill-mutur, jiġifieri qed inżarmaw il-battery li hija il-battery box, jiena sakemm inti kont qed tagħmel introduzzjoni l ħadd lajt il-positive. Issa għal-viti. Biex ma nitfixklux. Ġewwa għal-ewwel wieħed. Ma jimpurtax. Jiena nħobb naħdem dis-sistema. Fi għandek dil-kaxxa, tfgħu fuq dinna. Mela, ħanżarmaw is-sit. Jiena diġà ħallejt xi viti ħalli ma jkunniex. Ma rajt jinqalgħu l-affarijiet. Lella x'ġiġa laxkajthom xi ftit ħalli nkunu nistgħu nħaffu l-proċess. Issa pereżempju daw l aħna se nagħmluhom xejn, nerġgħu ninvitawhom fil-post. Ma nafx eventualment per każu sit l-istess ħatuża. Sit l-istess wieħed iva. Għalkemm il-motur huwa rigid frame. Hawnhekk għandek molla li tibqa' sejra sa naħat isfel tal-frame. It-tieni vit li qbad f'idejja t-tieni wieħed li waqa'. Kont qed tajt fuq il-molla. Eżatt. Għalkemm huwa riġid, in-nies jaħsbu li ħajkisser l darek il-mutur, però mhux il-każ ta' għaliex din hija molla li tinżel right through. Jiġifieri, ovvjament jekk tgħin inti probabbli niżluha. Tara? Fil-sit ikun qed jimmolla inti u suq. U f'din il-kanna tibqa' nieżla sax-xażi jiġifieri. Hawnhekk il-molla tibda minn hawnhekk u tibqa' nieżla sa isfel nett tax-xażi. Anzi l-affarijiet qegħdin jinqalgħu malajr. Fej ħajkun hemm per każu biċċiet tal-krom. Sewwa. Forsi mhux perfetti. Eżatt, pereżempju għandna case in point id-dex hawnhekk. Li mhix perfetta. M'għandix intenzjoni li nbiddilha jew nikromja. If it's functioning. Senna aw xi smur. Dak irid nħobbok. Fejn blemishes il-patina ta' żmien. Il-patina ta' żmien ta' fuq il-krom ħanħalluh. Illa għaliex daka jekk ħanibluh diffiċli biex nerġu nagħmlu l-element ta' the passage of time fuqu, mentri jekk ħanisprejjaw il-mutur within 10 years bluzu ħajibda jrabbi daqsxejn patina fuq il-żebgħa wkoll. Kif inhi dik m'għandniex għalfejn naqlgħuha li s-sambat meta l-mutur ikun iktar baxx naqlgħuha għaliex qiegħda waħla mal-frame biex qiegħda waħla mat-tank. Biss it-tank inqalab ja hemmhekk? Iva, tankiet suppost jinqalgħu xkull m'għandek boltijiet minn hawn. Għaliex tankijiet? Għax tnejn, wieħed. Dan huwa żewġ nofsijiet fejn għandek tank nofs għall-petrol u nofs għaż-żejt. Maħdum biex jiderqisu wieħed. Maħdum biex jiderqisu tank wieħed. Fil-fatt kien hawn modelli bħal dan li huma WR li kienu racing models. U x'kienu jagħmlu? Peress li kienu jitalqu fit-tul, to minimize fuel stops, kienu jimlew iż-żewġ tankijiet bil-petrol. Il-WR ma kellux battery, kien kickstart biss. U flok il-battery kienu jagħmlu tank ta' żejt. Jiena nħobb nerġa' narma l-boltijiet kif kienu għaliex tiffaċilita il-ħsieb intu tarmaħ. Għal xi ħadd mhux professjonist bħalek, jekk ħajibda jżarma per każu motur.
x'inhu ma' chances li eventwalment jarġa' jirnexxielu ipoġġi kollox flimkien? Mela. Hemm xi sekwenza, hemm xi metodoloġija li forsi jekk iżarma. Jiena bat pereżempju mal-batri ħan nispiċċa il-batri ħan naqbad ma' sistema tal-elettriku ħalli l-boltijiet ikunu kollha miġburin għalihom. Dik waħda. U taf x'affettwa wkoll kemm ħajgħaddi żmien minn meta żarmaħ għal meta ħatarmaħ. Jekk ħatħalli ħafna żmien iċ-chances huma li ħadd tinsa xi tkun għamilt. Third time lucky ta' ma għajdu jita. Nawlu label toqqo. Il-wiring għadu oriġinali tiegħu kif qed tara. Hemmhekk ukoll tuża l-istess jew Ħanuża l-istess wiring, imma pereżempju fejn hawn daw id-difetti ngħidilhom jien li dik ġonta riċenti moderna. Ġonta riċenti, dak il-wire jinbidel. Għal grazzi Alla dawn il-wires għadek issibhom sal-lum. Ukoll. Iva. Sekret nota il-fender ta' wara. Diġà lus mhux ħażin. Diġà beda jiżarma. U fil-fatt partikolari ħafna dal-fender u maqsum fin-nofs. Eżatt. Inti meta qiegħed fit-triq kull ma trid tagħmel jekk tieħu panċer tħol dal-bolt. U dak hawnhekk? U dak il-bolt. U l-fender jola l-fuq għax għandek iċċappet hemmhekk. Nippruvaw mela. Għadha lix min kien sprejjaħ qabel. Baqaddej biż-żeba fuq il-boltijiet. U hekk biex tirrota. L-elettriku għaddej minnu mħabba brake lights, eccetera. Eżatt. Issa, waqt restoration xi ħaġa li tgħinek ħafna. Hija l-kamera. Il-kamera. U tuħu Intu żarma. Tieħu ritratti ħalli meta tiġi biex tarma anke tkun taf pereżempju r-routing tal-wires minn fejn kienu għaddejjin. Mela hekk irrealizzajt li Hemmhekk għandek chain guard tista' tinqala. il-chain guard waħla mal. Eżatt, il-chain guard tista' tinqala fil-verità. Huma f'dan iż-żmien fil-40s kienu diġà kellhom produzzjoni qawwija ħafna u diġà kienu qed jagħmlu numri sostanzjali ta' moturi. Biss fil-40s kienu qegħdin jieħdu l-kuntratt tal-Gvern Amerikan għall-moturi militari. Fil-fatt WA kien wieħed minn moturi li ntużaw estensivament. Eżatt, WL huwa huwa magħruf ukoll bħala Solo WL Solo, għax kien joħroġ b'sit wieħed. Meta mbagħad kellhom bżonnu għall-militar, ħareġ il-WLA li huwa WL għall-Army. Mbagħad hemm il-WLC. Ħafna nies jirreferu għalih bħala civilian. Imma it's not, C does not stand for civilian, C stands for Canadian. So it was made for As-suq Kanadiż? As-suq Kanadiż for the Canadian Army. Mela, minn din in-naħa għandna magna mikxufa sew issa. Kull ma tionqos is-suicide shifter. Minn din naħa nibdew naqlaw il-primary. Il-primary hija primary drive li taqqat il-magna mal-gearbox, hawnhekk għandna l-gearbox u hawnhekk għandna l-magna. Ġu dak kull huwa watt cover, issa naqilgħu l-air filter li huwa faċli immens biex taqlaw ġifieri m'għandniex ħafna xogħol. Dak component li kienu jużaw. Iva.
Brass, It's a mixture of copper, proper. just kemm jiġbor ftit. Ħaġa oħra wkoll illi il-karburatur, is-sistema tal-gass tiegħu, Tonio, hija li jekk inti iddawwar il-gass, il-gass jibqa' fejn hu. Ġifieri mhux se jmur lura. Mhux se jmur lura għal idling, fejn tħallih ħajibqa'. Tidur kollha nżommu minn wara. Nżommu minn hawn fil-każ naqla l-primer ta' dina ma fiex xogħol. Hemmhekk għandek il-primer, you're right? Issa hekk qed tinnota u hekk taraħ dak. Dak qiegħed magħmul apposta biex iqattar iż-żejt fuq il-katina. Allura awtomatikament meta inti ħatieqaf iż-żejt Li jkun inġabar hawn ġew. jkun hemm ġabar hemmhekk, ħajaqa. Ġifieri Hawn drain fiha di kif le, jaqa' mill-ġemp tiegħu. mill-ġemp, ġifieri. Naqsek. Ġifieri ninkwita meta ma jqattar żejt, għax ġifieri spiċċa żejt. Pereżempju dir sprocket. Għandha daqqitta sega fiha. Let's not cut, mhix maqtuwa minn naħa oħra. Ma hemm baqa' jissega sakemm forsi jagħmlu żewġ naħat ċatti tal-iskorfina. Tara l-engine number hawnhekk. 41 hija s-sena, WL huwa l-modell, 4943 huwa s-sequential number tal-motur. Okay, għawl il-motor. Dik hija l-pressure plate, friction plate. Dakka meta inti spiċċalek il-klaċ tkun ittiklet di kollha. So, ħafna drabi tkun ittiklet sa tal-istadju fejn daw ir-rivets ikunu tiblu kollha u letteralment tinqala. It comes apart. Tikkonsidra li Harley għal dawk iż-żminijiet kienu teknoloġikament avvanzati jew perkażu fl-Ewropa fil-40s diġà kien hemm jien naf id-ditt Ingliżi li forsi kienu hekk. Naħseb li l-progress sar concurrently mill-żewġ kontinenti. Tafx li l-verità li dil-parti tqarraq bik. Għax din kun għadna entużjasti u relattivament faċli. Imma issa tiġi perjodu fejn kull ħaġa li qed inżarmaw faċilità. Irridu nerġgħu nsibu l-apposta. U narmaw. Ħanaqla n-nofs li ħoj, għax ħadd il-qada issa. Model qabel dan, il-generator kien armat għat-tul. Tant li ċertu nies kienu jirreferu għal magna, di 3-cylinder engine. Għax kien ikun qisu ċilindru. ċilindru jgħu. Ma tix toħroġ? Ma nafx, issa. Għada xi dik għandha l-molla. Għannara dejk, hej. Għeta jibtijak notfa u tijaj maħmuġin, ġifiri għara daqxej. Għax, għal-janajtek bid-diskors, għalli xol tamlu inti. Isma, l-ewwel parti tal-esperienza kienet pozittiva immens. Ovvjament, ġderlek, kif issa li qed tara l-istruttura mingħajr il-magna fil-post? Ovvjament, il-frame qiegħed f'kondizzjoni tajba. U dak
kienet biċċa u ġeħta ras. Ġri kull manna bżonn nduru ftit. Il-bqija, l-affarijiet l-oħra rridu nduruhom, pereżempju l-gearbox kif qed tara għandha ħafna żejt ħireġ minnha, issa naqbdu biċċa Component. u nibdew nduruhom bil-mod. Issa llum inħallu rolling chassis, ġifieri nħallu l-frame bir-rota ta' wara r-rota qudiem ħalli nkunu nistgħu nċarquh l-emmulaw. Sadattant nibdew naraw se nagħmlu bil-biċċiet li qlajna. Tajjeb, mela nagħmlu appuntament magħkom il-qudiem fis-sensiela fejn tkomplu segwu dan ir-restawr tal-Harley Davidson.